sectoral agreement, il-gvern inna 9 xhur, u dan literalment sokka minna progress ta' minna regress. Ex-qar ma' Net News il-President tal-MUMN Paul Patch wara li l-Gvern bat stqarrija biex jitfa' tort fuq l-MUMN għall-azzjoni industrijali maħruġa minnhom fejn jistgħu jiġu affettwati xi operazzjonijiet u li dawn jiġu posposti. Ma' dan l-istazzjon Paul Patch qal li d-diskussjonijiet dwar il-ftehim settorjali ilhom għaddejjin aktar minn 9 xhur bil-Gvern ma jridx jilħaq kompromess. Bil-President tal-MUMN jgħid li l-Gvern mhux joħroġ bi proposti effettivi. Il-gvern mhux talli ma ġiex proposti aċċettabbli għall-unions, ansitra ma jagħmlu sens. Apparti s-sitwazzjoni ta' dawn l-agreements, Paul Patch saħaq li hemm nuqqas kbir ta' dental sterile technicians, phlebotomists u decontamination sterilization technician, tant li qed jispiċċaw jagħmlu dan it-tip ta' xogħol il-carers b'riżultat li jitfgħu saħħet in-nies periklu. U minkejja li fl-istqarrija tiegħu il-Ministeru tas-Saħħa saħaq li għaddejjin diskussjonijiet bejn il-Ministeru u l-MUMN, Paul Patch ikkonferma ma' Net News li huma lesti li jiltaqgħu mal-Ministeru iżda bħalissa m'hemm l-ebda laqgħa skedata bejn it-tnejn.